L-awtiżmu jaffettwa tliet aspetti fil-persuna: diffikultà fil-komunikazzjoni fuq livell soċjali, diffikultà fl-interazzjoni soċjali u nuqqas ta' immaġinazzjoni f'kuntest soċjali. F'Malta 1% tal-popolazzjoni għandhom din il-kundizzjoni. Dawn il-persuni jgħaddu minn ansjetà minħabba id-diffikultajiet sabiex jifhmu u jagħmlu sens minn dak illi jgħaddu minnu. U waqt li mhijiex kura għall-awtiżmu, Dr. Adrian Attar-Trevisan ivvinta headband illi setejn biex persuni li għandhom l-awtiżmu ma jibqgħux riġidi fil-ħsieb u bekk ikunu jistgħu jipparteċipaw aktar fil-ħajja soċjali tagħhom. Developjajna tip ta' headband, taħdem b'sistema idoloġi, ġifieri di twaħħalha ma' moħħok u għandek il-ħin kollu qed taqralek il-brainwaves dak il-ħin. Dr. Attar-Trevisan għatta 5 snin jiżviluppa din it-teknoloġija magħruf bħala Mente. Sistema tibgħat daw is-sinjali lill-computer u through software li inventajna aħna, in real time tipprova tbaxxi dawn id-delta waves u tippromoti l-oħrajn. Il-headband tista' tintlibes għal 40 minuta bl-effett tal-apparat jintilef waqt l-irqad. Sibna illi billi tagħmilha kuljum, il-persuna li tuża ġifieri tfal jew kbar bl-awtiżmu, jimprovjaw l-abilità tagħhom, ġifieri daw iħossuhom iktar rilassati u jkun jistgħu jiffokisjaw ħafna ħjar. Ġifieri huma peress li jħossuhom rilassati, jkun jistgħu jaċivjaw ħafna aktar affarijiet. Din l-invenzjoni li se titrieda fis-suq lokali fil-jiem li ġejjin għandha l-appoġġ tal-Assoċjazzjoni tal-Ġenituri ta' Persuni bl-Awtiżmu. L-apparat jiswa man 500 euro iżda numru minnhom se jingħataw lil dawk li għandhom bżonn urġenti tiegħu u ma jistgħux jixtruh.